Numru ta' Libjani kienu ħerqana li jixhdu dwar kif allegatament ħallsu uffiċjal pubbliku għal Visas mediċi iżda bħalissa jinsabu taħt pressjoni biex ma jixhdux. Dan ħareġ mix-xhieda li ta' Ivan Grek Mintof li reġaxiet fil-proċeduri li l-uffiċjal tal-Gvern li jaħdem fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Neville Gafa fetaħ kontra l-editur ta' The Malta Independent on Sunday David Lindsay. Wara l-aħħar seduta tal-qorti, 4 ijiem biss wara li Gafa kien reġa' mar il-Libja u beda joffri lil dawn in-nies flus biex ma jixhdux. Grek Mintof qal lill-qorti fejn tenna li hemm pressjoni qawwija fuqhom anke f'dan il-mument. Kif kienet jieħu nota ta' dan, il-Maġistrat Francesco De Pasquale ddikjara li telefonata permezz ta' Skype ma' xhieda prospettivi tinsab skedata li ssir meta jkompli l-każ u jekk it-telefonata ma tkunx effettwata f'dik id-data, il-qorti se tkompli bix-xogħol tagħha. Il-Libjani rilaxxaw stqarrijiet formali permezz tas-sistema legali tagħhom fejn qalu li l-istorja tagħhom b'ġurament bil-karti tal-identità u bin-numri tal-mobiles inklużi. Ix-xhud qalu wkoll li kiseb ukoll traskrizzjoni bl-Ingliż ta' dawn l-istqarrijiet. Il-każ kien sospiż u l-kawża ġurnata għal Marzu sakemm it-telefonata bl-Skype issir. Madankollu qabel ħalla l-awla, Grek Mintof ta' l-aħħar biċċa informazzjoni fejn qal li wara l-aħħar każ fil-qorti Gafa reġa' mar il-Libja f'attentat ieħor biex il-Libjani ma jixhdux u dan wara li joffrilhom il-flus. Grek Mintof qal li hu anke għandu ritratti biex jissaħħu l-argumenti tiegħu.